Il-Qorti Italjana laqgħet talba l-mandat ta' qbid ta' 363 miljun euro fuq il-Bank of Valletta, mandat li l-Bank of Valletta se jkun qed jappella dwaru kmieni l-ġimgħa d-dieħla. It-talba ta' mandat ta' qbid ġiet ippreżentata fl-Italja mill-likwidaturi tal-grupp ta' bastimenti Deu Lemar u rappreżentanti ta' 13,000 detentur li tilfu dak kollu li ġemmgħu matul ħajjithom fi skema ta' frodi li tmur lura għas-sena 2009. U mifhum li din l-iskema fallit fl-2012 b'telf ta' aktar minn 800 miljun euro. Riżultat ta' dan 7 persuni kienu ġew arrestati u ntbagħtu l-ħabs. Dwar dan f'konferenza ta' aħbarijiet il-Bank of Valletta sostna li dan il-każ għadu fi stadju preliminari u li dan il-każ għadu ma nstemax quddiem it-tribunal. Għaldaqstant kmieni l-ġimgħa d-dieħla il-bank se jkun qed jappella mis-sekkwestru u se jkun qed jirrebatti it-talbiet imresqa kontrih quddiem it-Tribunal Taljan. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif Bank of Valletta għandu 11.8 biljun euro fassi u 2.9 biljun euro fi flus kontanti. Għalhekk il-Bank of Valletta m'għandux problema ta' flus u jista' jitrasferixxi dawn il-flus f'bank fl-Italja. Intqal ukoll kif il-Bank Ċentrali Ewropew qed jibqa' aġġornat dwar dak kollu li qed iseħħ dwar din l-aħbar.